Tajb il-qari huwa minn l-Evanġelu ta' Luqa kapitlu 23, vers 26 sa 31. Luqa 23, vers 26 sa 31. U kif kienu qed jieħdu ħlem, qabdu l-xmun wieħed ċirinew u ġej mill-kampanja. U qabbewlu s-salib ħalli jġorru wara Ġesu. U segwitu ġemma kbira ta' nies u ta' nisa li newħu u għamlu lamentazzjoni għalih. Imma Ġesu dar fuqhom u qal: Bniet ta' Ġerusalem, tibkux lili, però ibku lilkom infuskom u l-uliedkom. Għaxara, jiġu l-jiem li fihom qed jgħidu inberkin l-isterili u l-ġwief li qatt ma wildu u l-iżdra li qatt ma reddawx. Imbagħad jibdew jgħidu lill-muntanji aqgħu fuqna u l-għoljiet għattuna għax jekk jagħmlu dawn il-ħwejjeġ meta s-siġra ħadra, x'ħajsir meta tkun nixfa. Mulej bierak il-qari u li prit karta keltu għal ġid spiritwali ta' kull wieħed waħda minna. Hekk kif ħan ikkunsidraw flimkien il-kelma t'Alla f'dal passaġġ nixtieq nistedinkom iddawru l-attenzjoni tagħkom mod speċjali lejn vers 27 u 28 fejn naqraw hekk. U segwitu ġemma kbira ta' nies u ta' nisa li newħu u għamlu lamentazzjoni għalih. Imma Ġesu dar fuqhom u qal: Bniet ta' Ġerusalem, tibkux lili, però ibku lilkom infuskom u l-uliedkom. Fl-2004 ħareġ film The Passion of the Christ u il-film primarjament kien dwar l-aħħar 12 siegħa tal-ħajja ta' Ġesu, l-passjoni tiegħu. Kienet ħaġa komuni dak iż-żmien illi tara n-nies ħirġin miswali taċ-ċinema jibku. U niftakar illi kien hemm min qal għamel sigħat għal ġranet sħaħ, jibki, tant kemm dal-film impressjonaħ, jew aktarx tant kemm kien affettwat mid-tbatija u mis-sofferenza li id-direttur Mel Gibson irnexxielu b'mod espliċitu u eċċessiv ipinġi. Ovvjament jekk ma rajtux dal-film tinkwitawx u ma tkomx għalfejn tmorru u tarawh. Luqa fil-passaġġ jgħidilna wkoll illi dakinhar li Ġesu kien qed jittieħed biex jkun mislub fit-triqtu wkoll kien hemm xi nisa li bdew inewħu u jagħmlu lamentazzjoni minħabba fih. U jgħidilna wkoll li Ġesu dar fuqhom u ndirizzhom. Ma faħħarhomx, ma qallhomx grazzi ta' kemm intkom sensittivi speċi ta' xi mħabbet turu lejja, anzi, ċanfarhom bi kliem pjuttost qiebes u li seta' xxokkjhom. Tibkux lili, però ibku lilkom infuskom u l-uliedkom. Minn dal-kliem joħroġ ċar illi fuq naħa hemm biki li sidna ma jridux, mhux hekk tibkux lili. Allura huwa biki inutli, bla valur ta' xejn. Ukoll hemm biki li l-mulej mhux talli ma jwafqux imma jirrakkomandah. Ibku lilkom infuskom u l-uliedkom. U allura dat-tip ta' dmugħ, dat-tip ta' biki huwa f'postu. Huwa bżonjus għax rikmandat minn sidna stess. Tibkux lili il-għala Ġesu. Il-għala Ġesu jgħidilna biex quddiem id-tbatija tiegħu, il-passjoni tiegħu, ma nibkux lilu. Jiġifieri nisbaljaw jekk meta naqraw u nimmeditaw fuq l-aħħar sigħat ta' Ġesu, nibkuh. X'inhi r-raġuni l-għala l-mulej ma jridx dan it-tip ta' biki. Jaf xi ħaġa li aħna ma nafux, qed jara xi ħaġa li aħna qed nimmissjawha u mhux qed narawha. Hija il-mulej Ġesu għandu perspettiva partikolari ta' tbatija tiegħu. Il-mulej Ġesu jara l-passjoni tiegħu u tbatija mhux b'dawn l-għajnejn tal-ġisem imma bl-għajnejn tal-fidi. U allura meta sidna jgħidilna tibkux lili, hemm raġuni għaliex. Anzi aktar minn raġuni waħda, u nsemmilkom 4. L-ewwel nett, tibkux lili għaliex jiena
hija tinsalva lil-niesi. Jien naf x'inhi r-rieda ta' missieri għalija, fimt li l-fidwa tagħkom tinvolvi li nixrob minn dit-tazza. U minix ħanixrob it-tazza li qed jagħtini missieri. L-ikel tiegħi u li nagħmel ir-rieda ta' missieri, ta' dak li batni, u li ntemm xogħlu. U għalhekk intbagħat fid-dinja sabiex insalva. Ġismi qed nagħtih għalikom. Demmi qed inxerdu għalikom u għall-fidwa tagħkom. Għaldaqstant m'iniex immut kontra xewqti, jien nanna volontarjament is-salib aħrax u tqil. Mela tibkux minħabba l-uġija tal-ħlas li weldu s-salvazzjoni tagħkom. Il-mewti mhix disgrazzja, imma grazzja. It-tieni, tibkux lili għaliex jiena m'iniex xi vittma dgħajfa u impotenti bla saħħa. Jien sultan, gwerrier, għandi 20,000 ta' anġli taħt il-kman tiegħi. Kieku rrid kelma waħda inġib fix-xejn kollox. Inwaqqaf id-batija tiegħi f'ħakkatajn. Għaliex jien sultan, gwerrier, qawwi. Mela taħsbux li mewti xi waħda aċċidentali, prematura, xi sfortuna ta' xi xorti għamja. Le, ħadd mu qed joħod li ħajti, ħadd. Jien qed nagħtiha, jien qed noffriha minn raj u għandi l-awtorità nerġa' noħodha lura u ħanerġa' noħodha lura. Għaldaqstant tibkux lili. It-tielet tibkux lili għaliex jiena qiegħed nirbaħ u qed nikkonkwista fuq l-edewwa tiegħi. Bħalissa tarawni bħala ħaruf sejjer għall-qatla, imma jien l-jun ta' tribù ta' Ġuda. Mhux ħajħduni għal xejn bla skop, meta ħanintrefa l fuq, jiena ħaniġbed lill-bnedmin kollha lejja u ħanagħmel l-edewwa tiegħi mirfes taħt riġlejja. Bħalissa taraw għarqubi jindarab, però jekk tħarsu bl-għajnejn tal-fidi taraw ras is-serb qed tiġi mafġa taħti. Mewti id-daqqa mortali għax-xitan, għas-serb. Jien se nżarma l-ħakkiema u l-awtoritajiet u ħanagħmel spettaklu bihom, show ħanagħmel bihom billi nitrionfa fuqhom permezz tas-salib. L-għajta kollox mitmum mhix għajta ta' skonfitta, imma għajta vittorjuża li x-xogħol kollu sar lest, il-fidwa seħħet. Mela tibkux lili għax timmaġinaw li jintellif, jien rebbieħ u din hija s-sija tal-glorifikazzjoni tiegħi. U r-raba tibkux lili għaliex wara l-ġimgħa l-kbira jiġi ħadd il-għid. Għattilkom repetutament illi il-Kristu kellu jibati imma għattilkom ukoll illi kellu jerġa' jqum mill-imwiet wara 3 ijiem. Għalkemm dan il-jum tal-passjoni huwa mimli dlam u ġieħ, wara l-ħadd, wara l-ġimgħa ġej il-ħadd. Bħalissa l-edewwa tiegħi qed jafġuni, però hemm qudiemi kuruna, hemm qudiemi ċelebrazzjoni bla tmiem, il-missier qed jistennini. Mela allura tibkux lili għax tarawni qed nittieħed jew tarawni fil-qabar bla ħajja, ma t-tielet jum dak il-qabar ħajkun vojt u jien ħankun irxuxtat għal dejjem. Fil-fatt, nota importanti aħna lek m'għandniex kurċifiss, imma għandna salib, salib mhux kurċifiss, għaliex kurċifiss m'hemmx loku, m'hemmx lok għalih. Joskuranna l-glorja ta' Ġesu. Jaħbi l-fatt tas-seta omnipotenti tiegħu. Inessina l-vittorja fuq is-salib, jurina r-realtà vera tal-passjoni u l-mewt u li Ġesu miet, però jaħbinna r-realtà tas-sovranità tiegħu u li issa huwa ħaj għal dejjem. Jerġa' kurċifiss jista' jfakkarna fl-umanità ta' Ġesu, djufija tiegħu tal-ġisem, però jnessina d-divinità glorjuża tiegħu.
qed nifhmu ftit aħjar kliem Ġesu issa huwa għala ma jrid lil ħadd ixerred dmuħ għalih. Qed taraw aħjar bil-perspettiva ta' Ġesu mu blajnej tal-fidi il-għala m'għandniex nibku l-Ġesu f'dan is-sens kull darba illi aħna naqraw nimmeditaw fuq il-badija tiegħu. Nispera li din għattina perspettiva iktar ċara. Issa għattu attenti għal-qari, Ġesu ma qalx tibkux. Innotajtu, ma qalx tibkux, ma jridx iwaqqaf kompletament il-biki tagħna li jrid x'jagħmel, jiddiriġih. Tibkux lili, però ibku lilkom infuskom u l-uliedkom. Mhux hekk? Mhux tibkux, le, tibkux lili imma jiddiriġi l-biki tagħna. Dal-kliem Ġesu qalu lin-nisa, mhux hekk lin-nisa ta' Ġerusalemm li kellhom stroblu lidhom f'idejhom li kienu qegħdin jarawh. Dal-kliem ta' Ġesu huwa profezija. Huwa kliem profetiku li twettaq. All right? U qalulhom dal-kliem biħsieb, biskop. Kien qed jara Ġesu x'kien ġej fuqhom. Kien qed jara l-futur, il-ġudizzju talla fuq dawk in-nies. Fil-fatt, xi 40 sena wara dan il-fatt, ġifieri li ħafna nisa u probabbli kienu għadhom ħajjin dawn l-istess nisa u anke wliedhom, ir-Rumani assedjaw il-belt ta' Ġerusalemm għal xi 3 snin. L-istoriku Ġosefus jgħidilna li waqt l-assedju l-abitanti spiċċaw anke jiklu l-uliedhom għax 3 snin sħaħ. Meta r-Rumani rebħu daħlu fil-belt, għamlu ħerba. Stupraw in-nisa, salbu l-irġiel, it-tfal sabtuhom mal-ħajt tat-tempju, ħerba sħiħa. Xi 40 sena wara li Ġesu qal dan il-kliem. Ibku lilkom infuskom u l-uliedkom. Kienet jara il-ġudizzju li ġej. Okay? Ma ġarax kombinazzjoni, dak kien il-ġudizzju talla fuq il-poplu tal-li qatlu l-profeti u ħaġru l-dawk li ntbagħtu għandhom. L-aħwa llum Ġesu jgħid dal-kliem ukoll u jindirizza dal-kliem lil-midinbin impenitenti, l-istess kliem. U jgħid dal-kliem elmu li Alla lil-midinbin għaliex? Għax qed jara xi ħaġa fil-futur illi l-midneb law konxu u laqqas forsi jrid jagħti kasa li hemm ġudizzju qed jistennih. Lil-midneb il-mulej jgħidlu, ovvjament tibkix lili, ibki lilek innifsek. Ibki lilek innifsek għaliex it-batijiet tiegħi jien kapaċi nġorrom, immint m'intix ħadd tkun kapaċi ġorr it-batija u s-sofferenza li hemm lesta għalik fl-infern. Ibki lilek innifsek għaliex il-passjoni tiegħi sa tintemm. Ħadd intemm, però tiegħek ħadd tkun l-ar sofferenza, l-ar batija u mhix ħadd intemm, ħadd tkun passjoni u tbatija għall-eternità. Lil-midneb llum Ġesu jgħidlu ara bħalissa inta għaddej kif ifettillek, tiġi taqgħu tqum mill-istedina talla għall-maħfra, tinjora d-don tal-grazzja u l-ħajja ġdida offrut lilek, bħalissa taffex taħt saqajk l-offerta tal-ħnina li qed noffrilek, taffex taħt saqajk. Kull ma ħajfdallek taf x'ħajkun il-ġudizzju talla. Ġej jum fejn il-mulej jerġa' jiġi u għad jiġġudika l-ħajjin u l-mejtin. Dakinhar għal Alla ħad tkun il-vendetta. U għad jikkumpensa u jħallas u jagħti lil kull bniedem skont dak li ħaqqu. U tafu daqsija ħaġa waħħaxija li taqa' f'idejn Alla l-ħaj. Lil-midneb, il-mulej jgħidlu jibkilek innifsek, għaliex jekk ma ddurx lejn Alla bil-fidi u bl-indiema f'dak il-jum ta' ħaq għattajt il-muntanji għaw fuqi, għattajt l-oljiet għattuni. Pero dakinhar xejn u ħadd mu ħajkun jista' jgħinek u jeħilsek minn dak il-ġudizzju li ġej.
mir-rabja, mill-korla ġusta tal-Alla. L-aħwa, nispera li ma jkun hawn ħadd minn hawnhekk, rajt illi jaħseb jew jissaponi illi Alla lil bniedem midneb ma joffrilu xejn ħlief mafra ħniena u mħabba. M'hemmx dubju, Alla jħenn, Alla jħenn u jitaxxaq juri ħniena, però ma tinsew qatt li apparti l-ħniena f'Alla hemm il-ġustizzja. Daqskemm Alla jħenn, Alla wkoll jiġġudika l-midneb impenitenti. L-mulej Alla qed iħejji ġudizzju u l-ġudizzju ħajkun aħraġ, ħajkun qalil. Għal dawk il-midinbin li jibqgħu ibsu qalbhom, għal dawk li jibqgħu ostinati fl-immoralità, għal dawk li jirriġettaw is-salvazzjoni tiegħu. Mela għal dawk kollha li għadhom ma fdawx f'Ġesu, u stess jgħidulhom tibkux lili, però ibku lilkom infuskom. U nerġa' nfakkarkom jgħidilhom hekk għaliex qed jara x'hemm fil-futur għal kull midneb impenitenti. Jgħidilhom hekk għax jaf li s-saportu u s-sabar t'Alla ħajjieqaf. Jgħidilhom hekk għax jaf li l-bieb tal-grazzja li issa miftuħ xi darba ħajjingħalaq u jingħalaq darba għal dejjem. Issa s-sit jindirizza kliemu wkoll mhux biss lil dawk li huma mhux konvertiti, imma anke lilna li aħna konvertiti. Jgħidilna llum ibku lilkom infuskom u l-uliedkom. U forsi ngħidu ma għaliex għandi għalfejn nibki jien. Jien nubiti maħfura, jiena Alla salvani għandi għalfejn nibki, jiena mhux ferħ biss irrid nesprimi. Araw għalfejn għandna nobdu l-kliem ta' Ġesu nibku lilna nfusna fil-qosor ħafna. L-ewwel nett għandna bżonn li kultant nibku lilna nfusna minħabba dnubietna. Dak li naqraw dawk ix-xeni terribbli li tbatija l-agunija ta' Ġesu minħabba dnubietna. Minħabba dnubietna. Għaliex hu ġar dnub tagħna fuq innifsu. L-aħwa ħafna jitbekkew minħabba s-sofferenzi tal-mulej u ma jibkux minħabba dnub tagħhom li kkawża dawk id-batijiet. Mela nibku lilna nfusna minħabba dnubietna. Ibku wkoll minħabba il-korruzzjoni u dnub li għadu jgħammar fina. Tbekkew mħabba fekk. Din il-lifa ta' dnub ta' korruzzjoni ma nistgħux neħelsu minnha kemm indumu ħajji ħatibqa' granfata magħna. U jmissna nalu minħabba fekk. Nalu id-dnub u l-laħam għadu fina u jibqa' jigwerra kontra l-ispirtu. Il-battalja mhix ħatiqaf sal-mewt. U ma jmissniex allura nalu minħabba fekk li fina għatem l-laħam jiġġielet u jigwerra kontra l-ispirtu. Ukoll libku għal dawk id-drabi li ninelbu mid-dnub. Kemm inti tibki? Kemm jiddispjaċik verament meta tiġi biex tindem għax dnibt. Kemm? Jew isu mhux xejn, dnibt u hija issa nitlob maħfra l-Alla naqal u nibqa' dej isu xejn mhux xejn. Ibku minħabba id-drabi li dnub jerbaħ fuqhom, iċċedu għat-tentazzjonijiet. L-Apostlu tiftakruh meta qal ma nagħmilx it-tajjeb li rrid anzi l-ħażin li ma rridx dan li prattika. Bniket ngħidu hekk. Misna bniket ngħidu hekk. Nixtieq nagħmel it-tajjeb imma ma nagħmlux u xi drabi nagħmel ħażin li ma rridx. Ukoll nibku minħabba li għadna maħniex qaddisin daqskemm suppost. Kemm naqgħu l-isfel mill-istandard tal-għalina, vera? Imisna nibku li maħniex qed nilħqu dak l-istandard ta' qdusija. Forsi tajt li tixtieq tħobb il-Alla b'qalbek kollha, bruħek kollha, b'saħħtek kollha, b'moħħok kollu. Però kemm qed tfalli? Kemm il-darba nfallu? Milli nilħqu din is-sejħa dan l-istandard ta' qdusija u minħabba fek il-Kristjani missu jibki. Missu jibki. Fl-aħħar nett ukoll misna nibku wkoll imqanqlin mill-imħabba t'Alla lejna. X'ħin taħseb kemm Alla ħabbek? Tibki bil-ferħ li Alla ħabb lilek.
x'meravilja li Alla ħabni, li Alla jħobbni l-anja, x'imħabba din, kif jista' jkun li jint Alla minfloki tmut. X'kien nirriflettu fuq l-imħabba tal-Alla jmissna nibku l-aħwa u nitqanqlu emozjonalment, iva, mill-imħabba tal-Alla. Veru xi wħud jibku mix-xejn, oħrajn b'xejn ma jibku. Jekk int Kristjan, imissek tibki fil-mumenti opportuni li semmejna u għal raġunijiet validi. Alright, għandna bżonn nitalmu kif nibku sew fil-mument tajjeb. Mela bku lilkom infuskom u l-uliedkom. Sempliċi, l-ewwel applikazzjoni hija din jekk għandek l-ulied, mod speċjali ulied li mhux ikkonvertiti. Bekka li jom, tbekka. Bekka li għadhom mhux ikkonvertiti, number one. Però mhux biss li inna li konvertiti wkoll ibku l-uliedkom nistgħu nagħmlu applikazzjoni oħra. Kif tħares int lejn il-mitlufin? Kif tħares int lejn dawk li forsi qegħdin fil-familja tiegħek li huma kattolċi u li inti konvint li dawn jħadnu evanġelu ieħor? Kif tħares lejhom? Kif tħares lejn dawk li huma maqbudin f'anġelu fals ta' prosperità, imsejħin Kristjani bħalek? Kif tħares lejhom? L-aħwa hawnhekk nixtieq nagħmel kelma ta' korrezzjoni għaliex kultant nisma' xi wħud minnkom jitkellmu kemm bejnietkom u anke ġieli waqt xi Bible study. Jew fiċ-ċett tal-Knisja u ninduna li minn kliemkom u qed ngħidha dina bl-ikbar rispett. U t-toni li tużaw f'qalbkom mhux vera għandkom imħabba lejn dan in-nies. Jien inħoss li xi wħud minnkom kultant fuq daw in-nies titkellmu b'ċertu isu ridikolaġni tmasħir bħalli kieku għadaw kemm huma ignoranti u boloħ għadhom jemnu da ċuċati u daw superstizzjonijiet, mentri aħna bravi, Isek kultant nara id-diskors ta' xi wħud minnkom ma tantx juri kumpassjoni, simpatija ma' nies li darba kienu fl-istess baħal li inti kont u għadhom hemm, qed ninsew li aħna darba konna bħalhom jekk mhux għar minnhom u li qegħdin hawn mhux għax aħna xi ħaġa speċjali imma x'Alla oġbu jurina grazzja. L-aħwa meta nitkellmu b'dan il-mod u daw it-toni qed nuru il-qalb tagħna. Għaliex tafu l-Iskrittura tgħidilna mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom. Forsi intellettwalment aħna konvinti minn ċertu affarijiet, però spiritwalment għadna maħniex umiljati biżżejjed. Il-verità nafuha iżda tmaħalliġ dak l-impatt li jmissa tħalli f'dil-erja. L-aħwa kienu nevanġelizzaw u nevanġelizzaw sew u nilħu dan in-nies ma jistax ikollna dan l-atteġġament li semmejtilkom. Ma jistax ikollna dan l-atteġġament. Ibku l-uliedkom, jiġifieri itolbu biex tinplew b'dik il-kumpassjoni, b'dik il-modrija u s-simpatija li Sidna Ġesu nnifsu kellu għal-midinbin. Jekk ma ninnutaw xejn meta naqraw vera jew le, Sidna Ġesu kien iħobb il-midneb, kien iħobb. Isemgħu Luqa 17 vers 41. U kif qorob ura l-belt beka fuqha u qal kieku kont taf dal-jum imqarint il-ħwejjeġ għaslim tiegħek immissa nħbew minn quddiem għajnejk għax għad jiġu l-jien fuqek. Isemgħu l-profezija oħra ta' dak li semmejna. Għad jiġu l-jien fuqek meta l-edewwa tiegħek se jollu l-barrikata madwarek u se jdawruk dawra mejt u se jrossuk minn kull naħa u se jwittu mal-art lilek u l-uliedek fik u mhux se jħallu fik ħaġra fuq oħra għaliex ma rafx iż-żmien tal-viżitazzjoni tiegħek. Orob lejn il-belt u beka fuqha. U nfakkarkom ukoll fil-lamentazzjoni ta' Ġesu f'Mattew 23. Ġerusalem, Ġerusalem, li toqtol il-profeti u tħaġġar lil dawk mibgħutin għandek. Kemm sikwiet xtaqt niġma' tfal tiegħek flimkien bħalma qroqqa tiġma' l-fliles tagħha taħt ħajja u ma rittux. Ara, darkom qed titħallilkom id-deżolata.
L-aħwa dan id-dmugħ ta' Kristu ma jurix biss li hu kien veru bniedem, u kien veru Alla xi jaf fil-futur, imma wkoll jixed l-imħabba u l-kumpassjoni kbira li kellu lejn midneb. L-aħwa iġbħuh f'di l-ħaġa l-mulej. Ibku għal uliedkom li għadhom fid-dlam, ibku għal ġenituri tagħkom imrobbija f'reliġjon forsi u superstizzjoni, ibku għal żwieġkom, għan nisa tagħkom li għadhom mhux ikkonvertiti, ibku għal kollegi, għal ġirien tagħkom, għal ħbieb, għal studenti qegħdin fl-iskola magħkom, ibku għalihom, jiġifieri fis-sens li morru quddiem Alla u jitolbu b'talb ferventi u persistenti għalihom. Jalla l-koll nitlibsu daw is-sentimenti ta' modrija u simpatija u kumpassjoni ġenwina li jissarfu f'talb u interċessjoni regolari. L-oħħa mingħajr daw is-sentimenti fi qlubna ftakru żewġ affarijiet. Mingħajr simpatija vera u kumpassjoni lejn midinbin, number one, maħniex ħanservu ta' strumenti biex dawna jaslu għas-salvazzjoni. Għax Alla juża strumenti tajbin, ġarar notfa. U wkoll jekk ma jkollniex din is-simpatija u l-imħabba, maħniex ħanelbu l-biża' kemm hawn min jibża evanġelizza, għax ma tħobbx biżżejjed. Jekk m'intix ħadd intela b'din l-imħabba, m'intix ħadd il-biża' l-mistħija u sentimenti oħra li jżommuk lura milli taqsam l-Evanġelu ma' dawn in-nies. Mela għalhekk ibku wkoll lilkom infuskom u l-uliedkom f'dan is-sens. Fil-Vanġelu naqraw dwar it-tbadijiet u l-agonija ta' Sidna Ġesu u kif dan kien mislub fuq is-salib għall-fidwa ta' niesu. Kull darba li taqraw tikkontemplaw is-sofferenzi tiegħu u tagħmlu tajjeb li regolarment taqraw u timmeditaw fuq il-passjoni, qisu li dejjem tħarsu lejhom bl-għajnejn tal-fidi. U jkollkom il-perspettiva li smajna fuq, l-istess perspettiva li għandu Ġesu. Allura qisu li ma tibkux lilu. Ixxerdux dmuħ inutli l-aħwa. Kemm nies ixerdu dmuħ inutli. Biki superfiċjali, biki riżultat ta' sentimenti purament naturali. Dmuħ imqanqal kif smajna minn xi film. Jew minn xi play li jagħmlu fi żmien tal-passjoni u anke ta' żminijiet. Dmuħ fil-purċissjonijiet li naraw f'pajjiżna tad-duluri u tal-ġimgħa kbira. Dmuħ inutli. Dan id-dmuħ, dan it-tip ta' dmuħ il-mulej ma jridux u m'għandux bżonnu. Però ibku, għaliex il-biki li jrid il-mulej u li jirrakkomanda huwa dak il-biki li ġej minn qalb niedma, qalb sobiena, qalb penitenti. Huwa biki li ġej minn qalb maħkuma mill-imħabba ħniena tal-lamurija lilna. Huwa wkoll biki ġej minn qalb imqanqla minn kumpassjoni sinċira lejn il-midinbin impenitenti. Jalla l-mulej poġġi taħsibiet f'qalbna u npoġġuhom fil-prattika l-akbar glorja tiegħu. Amen.